Vialli, Donadoni. Vialli. Parte il suo gol proprio di Schillaci. Gol di Totò Schillaci sul Gran Cross. L-eks futboler Taljan Salvatore Schillaci, magħruf aħjar bħala Totò Schillaci, se jkun qed iżur pajjiżna biex jieħu sehem fil-fannar tal-President il-ħadd filgħodu. Schillaci mistennija sal-Malta tard is-siflaxija biex ftit ta' sigħat wara jkun mal-eluf ta' Maltin li se jingħaqdu f'din l-attività sportiva ban-nobli. Din is-sena l-President Fanran se jkollha 4 postijiet ta' tluq differenti u Schillaci se jitlaq miħdejn il-Palazz ta' San Anton, flimkien ma' dawk li minn hemm se jiġru sal-Belt Valletta. Il-President Mary Louise Kolejro Preka se titlaq mill-Università ma' dawk li se jkunu qegħdin jimxuha. Schillaci għandu 49 sena u fil-karriera ta' futboler kien jilgħab ma' timijiet ta' Messina, Juventus kif ukoll Inter. Dan minn barra tim nazzjonali Taljan fejn jibqa' nfakkar ukoll għal wirjiet kbar fl-edizzjoni tat-Tazza tad-Dinja tal-1990. Dik tal-ħadd hija s-sitt edizzjoni tal-President Fanran, attività li għal ħafna saret appuntament annwali, speċjalment minħabba l-atmosfera ta' għaqda u festa li ġib magħha. Sostegno Donadoni, prova il destro Donadoni.